Joseph Muscat qal li l-Prim Ministru għażel li jinterpreta r-rapport ta' Standard & Poor's billi jwaħħal fil-Partit Laburista. Għażel li jinterpreta ir-rapport ta' Standard & Poor's li taħ dan iċ-ċertifikat bħala li jwaħħal fina għal imħabba Joseph Muscat dan kollu. Issa jinsa fenna f'jiem meta kienu jagħtuh ċertifikat tajjeb kien jgħid il-mertu tiegħu. Issa għax ċertifikat ħażin tort tiegħi. Ara naqra l-affarijiet. Jien naħseb li l-poplu qed jaraf li dan huwa att ta' disprament ta' min jinsab igranfat mas-siġġu tal-poter u li għadu jaħseb bil-politika tal-passat li tista' tbella ir-ross bil-labra. Il-mexxej Laburista qal li l-analiżi li ilu jagħmel il-Partit Laburista dwar l-ekonomija ta' pajjiżna hija l-istess analiżi li jagħmlu Standard & Poor's. Għalhekk għal Joseph Muscat jinsab fiduċjuż li pajjiżna bir-roadmap li qed joffri l-Partit Laburista jerġa' jaqbad it-triq ta' tkabbir ekonomiku li jilħaq lil kulħadd. L-isfidi biex ma nibqgħux pajjiż illi jiċċaqlaq ftit imma jsir pajjiż illi jaħrab il-qudiem bil-progress. Irridu nilqgħu għalihom il-koll flimkien maqudin. Joseph Muscat qal li hu mhux interessat li jmexxi sistema ta' gvern li falliet, li firdet lil pajjiż, li faqret lil ħafna familji u li spiċċat fi klikka għaliex inkella pajjiżna ikollu l-istess riżultati tal-lum. Il-mexxej Laburista qal li ma felaħx jisma' kif dawn il-jumejn bħal donnu kien hemm ġustifikazzjoni li l-power stations huma kważi tajbin għas-saħħa. Affarijiet li joffendu lill-Laburisti, lin-nazzjonalisti, lin-nies tal-ebda partit, joffendu is-sens komun. Is-sens komun. Fl-10 tim li għaddew għal Joseph Muscat, il-Partit Laburista ta' sinjal ċar. Qal li l-poplu qiegħed jarbel biex jażel bejn partit li ppreżenta proposti u partit li qed joffri silenzju assolut u bejn partit li fih l-element tal-għaqda u partit li jrid jibqa' għaddej bil-politika tal-passat. Dak li qegħdin nagħmlu qed nagħtu messaġġ qawwi illi aħna smajna, aħna femna, aħna smajna lil poplu u smajna mill-poplu. Imbdilna, indunajna l-affarijiet kif għandhom isiru u l-fejn iridu mmorru u fil-fatt taf x'għamilna. Morna lura għall-valuri tagħna. Morna lura għall-valuri tal-ġustizzja.